Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Galea kisret ir-regoli finanzjarji f'aktar minn okkażjoni waħda. Dan kien żvelat mill-Gazzetta Kulħadd wara li rapport tal-Bord tal-Governanza Lokali sab li l-Kunsill Lokali mmexxi minn bint l-eks ministru Nazzjonalista Ċensu Galea kisret il-liġijiet marbuta ma' tħaddim tal-finanzjament tal-Kunsilli Lokali għal mill-inqas 6 darbiet. Kien fi frar li għadda li Alfred Grima fissem il-minoranza li tirrappreżenta lill-Partit Laburista f'dan il-Kunsill Lokali ġibet l-attenzjoni tal-Bord dwar tar-regolaritajiet. Galea kisret il-liġi għax mal-ħatra tagħha bħala sindku ma sarx audit tal-finanzi tal-Kunsill kif kienet obbligata li tagħmel bil-liġi. Nies qrib il-Kunsill qalu li din id-deċiżjoni kienet maħsuba bilan li tmexxija finanzjarja ta' Galea ma jkollix ma xiex titqabbel u għalhekk ikun hemm inqas kontabilità. Għal darba 2 miljun darba qalet li sabet dejn ta' $500,000 prattikament euros minn kunsill preċedenti. Kieku persuna, kieku mexxej, kieku mejjeraw sindku, ikun jaf li għandu dal-każ iktar u iktar huwa fl-interess tiegħu li immedjatament kif jieħu l-ħatra jagħmel audit finanzjarju, anka kieku ma titlobx il-liġi. Jirriżulta li mill-flus disponibbli għall-Kunsill, Graziella Galea tagħti direct orders bla doċċ anke brabta ma' kuntratti illi jaqbżu sew il-limiti li l-liġi tippermetti sabiex tingħata direct order. Is-Sur Grima qal li fost oħrajn it-tender tal-ġbir tal-iskart kien awtorizzat illi jibqa' jsir b'direct order minkejja l-iskada. Il-Bord tal-Governanza kkonferma wkoll l-menti ta' bosta residenti dwar it-twaħħil ta' sinjali ta' traffiku bla doċċ. Saħansitra l-Bord talab verifika ta' sinjali ta' traffiku f'San Pawl il-Baħar u li jitneħħew dawk illi saru bla permess tal-awtoritajiet. Dan l-audit għandu jsir u r-rapport dwar il-passi li ttieħdu għandu jkun konkluż sa' Ottubru tal-2016. Dan mhuwiex aċċettabbli. U jiddispjaċini ngħid illi fajn minn ma jafx kif jaġixxi kunsill derna li jisna qegħdin ma rridux inkunu parti biex naħdmu favur il-San Pawl il-Baħar. Oltre, qed naħdmu verament b'risq il-finanzi tal-pajjiż għax dan huwa flus il-poplu. U dal-verdett juri ċar kemm ħadna deċiżjonijiet għaqlija b'risq il-poplu Malti.